Jekk il-Ministru Clayton Bartolo kien qed jakkwista reputazzjoni bħala wieħed mill-aktar ministri tal-Labor inkompetenti fil-qasam li hu responsabbli minnu, issa jidher li qed jagħmel minn kollox biex jidħol ukoll fil-lista tal-aktar ministri arroganti. Kważi 3 ġimgħat wara li saret iċ-ċerimonja pompuża tas-suppost Film Awards, Bartolo għadu ma jafx kemm swiet mit-taxxi tagħna din iċ-ċerimonja. U għax għal Clayton Bartolo huwa insignifikanti l-ammont ta' eluf li qed itajjar mit-taxxi li jħallsu l-ħaddiema Maltin u Għawċin, il-Ministru ma jridx jikxef kemm berbaq flus fuq serata waħda. Il-David Williams minn flusna kemm ħallastuh? Bernard Grek kemm ħallasta? Fejn mhix twieġeb kemm ħallasni, x'fiha? Imma jiena l-ġurnalisti mistoqsijiet jiena nagħmilhom mhux inti Ministru. Issa jiena qed ngħidlek biex tagħmel sitt investigazzjonijiet. Issa nagħmilha, wiġibni. Il-Kap Bernard Grek. Wiġibni, kemm ħallasni? Wiġibni. Kemm ħallastax? Wiġibni, kemm ħallasni? Għal din is-serata l-ammont allokat oriġinarjament kien ta' 400,000 euro. Iżda sorsi fl-industrija tal-films qed jgħidu li n-nefqa hemm ċans li qabżet sew il-miljun euro. Ironika u insensata meta wieħed iqis li l-Gvern lill-industrija kollha fuq sena sħiħa jallokala mhux aktar minn 600,000 euro. Ġifieri intom ħallastuh u ma tafx kemm ħallastuh? Ma tafx kemm ġiet ġifieri. Għandna mistoqsijiet parlamentari u kollox se jkun. Kollox se jitwieġeb. U 3 ġimgħat wara, Bartolo qed jgħid li għadhom qed isiru il-kalkoli tal-flejjes li ntefqu għax skontu l-informazzjoni għadha trid tinġabar. Qed niġbru l-informazzjoni kollha għaliex hemm il-mistoqsijiet li talbu ċertu informazzjoni, kif tinġabar l-informazzjoni kollha, ħadd qed titwieġeb. Ammont m'għandniex ġifieri kemm swid is-serata kollha kemm tħallas il-preżentatur. Kollox se jitħabbar fejn hu fatu. Taf kemm min tiegħu ħadd toqgħodu niġbru l-informazzjoni biss. Kristina Majra, Net News.